Fl-okkażjoni ta' Jum Dinji tal-Ktieb fit-23 ta' April li għadda, id-Dipartiment tal-Malti tal-Iskola tagħna organizza ħarġa edukattiva fi 3 postijiet fil-Belt Valletta li għandhom x'jaqsmu mat-tagħlim tal-Malti u mas-sillabu tar-raba' sena. L-ewwel post li żorna kien dar Dorin Mikallef, is-sede tal-Akkademja tal-Malti. L-Akkademja għaqda volontarja. Illum l-ewlieni tagħha hu li ġib il-qudiem l-istudju fuq il-letteratura u l-lingwistika Maltija. L-għanijiet l-oħra tagħha huma li tħares il-jeddijiet tal-ilsien Malti bħala lingwa nazzjonali u uffiċjali ta' Malta. Li toħloq kuxjenza favur dwar l-użu effettiv tal-Malti fl-oqsma kollha tal-ħajja u li tibni kuntatt ma' ħbieb tal-Malti u ma' persuni li jużaw il-Malti barra minn Malta. L-Akkademija tal-Malti sa 50 sen ilu kienet magħrufa bħala l-Għaqda tal-Kiddiba tal-Malti. Din l-għaqda twafqet 95 sen ilu fil-1920. Bil-ħidma ta' Giuseppe Muscadazza Pardi, Francisco Savieru Caruana, Duncan Msajla, Nino Cremona u xi oħrajn. L-għanijiet tal-għaqda dak iż-żmien kienet it-tixrid tal-ilsien u tal-letteratura Maltija kif ukoll it-tiswir ta' ortografija standard. Fl-1964, wara bidla fl-istatut tal-għaqda bidliet isimha u saret l-Akkademja tal-Malti, kif għadha magħrufa sal-lum. Fis-sede tal-Akkademja laqana s-Sur Joe Borg ma' ħafna magħruf bħala missier l-qdiet tal-Malti, minħabba l-ħidma ħabbrika tiegħu fat-taqdiet tal-Malti. Fosthom l-Akkademja li preżentament huwa s-segretarju tagħha u l-Għaqda tal-Malti l-Università li tagħha kien President bejn l-2002 u l-2007. Dar Dorin Mikallef infetħet f'Novembru 2011 u tinsab fi triq Sant'Andrija. Il-post kienet toqgħod fih il-poetessa Dorin Mikallef u ngħata lill-Akkademja biex fih iżomm l-arkivji u tlaqqa l-Kunsill u l-membri tagħha fuq xewqa ta' Mikallef stess. Is-Sur Borg dawwarna mas-sede, spjegalna fejn jiltaqa' l-Kumitat u fejn jinżammu l-arkivji u rina preżentazzjoni dwar l-istorja u l-ħidma tal-Akkademja u wieġeb il-mistoqsijiet tagħna. Fl-aħħar taż-żjara tal-kull wieħed minna kopja tal-Malti, ir-rivista tal-Akkademja li aħna apprezzajna ħafna. L-ewwel nett għax se tibqa' tifkira tal-mawra tagħna u t-tieni nett għax se tajna fl-istudji u l-proġetti tagħna. Wara s-sede tal-Akkademja morna l-arkivji notarili ta' triq San Kristofru. F'dan il-binja antik insibu ġabra ta' aktar minn 17,000 reġistru ta' kitbiet notarili u li wħud minnhom imorru lura saħansitra sas-seklu 15. Hawnhekk laqatna u spjegaltilna dwar dak li konna din naraw Dr. Joan Abela, ko-fundatriċi u membru tal-Kunsill tar-Riżorsi tal-Arkivju Notarili, kif ukoll volontiera attiva. Fost id-dokumenti storiċi importanti li rajna kien hemm il-kuntratt li tal-permess lil Maltin biex jipoġġu il-George Cross fuq il-bandiera Maltija. Il-kuntratt fih ukoll kopja tal-ittra li fiha ngħata dan ir-rikonoxximent lill-poplu Malti fl-1942. Dokumenti ieħor li rajna kien juri l-ewwel forma ta' passaport miktub fuq karta enormi. Dan il-passaport partikolari kien inħarġ minn Sultan Ottoman sabiex jagħti l-permess uffiċjali lill-Kaptan Nisrani sabiex dan ikun jista' jivvjaġġa bil-bastiment tiegħu fit-territorji Mislem mingħajr ma jiġi attakkat u mingħajr ma jsirlu ħsara fil-merkanzija li jkun qiegħed iġorr. Dan kien żmien meta kursara Nissara u Miżilmin kienu sikkwiet jattakkaw il-bastiment li jkunu fuq il-baħar ħalli jisirqulhom il-merkanzija u jieħdu n-nies li jsibu fuqhom bħala skjavi. U la qegħdin insemmu l-sira ta' min isemmu wkoll ir-reġistru li fih rajna lista ta' skjavi mibjuwa birkant wara li nħatfu mill-kursara. Fil-lista stajna naraw l-isem, l-età, il-prezz u l-post minn fejn kienu ġejjin lil-sira. Iżda l-qofol ta' żjara tagħna fl-arkivji notarili żgur li kienet il-kantilena ta' Pietro Caxaro. Il-kantilena hija l-ewwel kitba li għandna bil-Malti u għandha l-forma ta' poeżija. Kiteba Pietro Caxaro fis-seklu 15 u għalhekk miktuba b'Malti medjavali. Insabet b'kombinazzjoni mill-professur Gottfried Wettinger u Patri Mikil Fsadni. Huma jagħmlu xogħol ta' riċerka.
Il-kantilena ġiet salvata bis-saħħa tal-qarib ta' Pietro Caxaro, Brandano da Caxaro, li kien qassis u notar, għax kitibha f'wieħed mill-volumi li fih kien iżomm il-kuntratti tiegħu. Fil-poeżija tiegħu, Caxaro jitkellem dwar sfortuna li għadda minnha, li minħabba fiha iħossu muġuħ u jixtieq li kulħadd jismagħha. L-isfortunatà tiegħu kienet li kellu falliment fl-imħabba u minħabba fekk il-poeta kien qed iħossu mdejjaq waħdu u b'qalbu maqtuwa. Sabiex ifisser l-esperjenza personali tiegħu u jinqeda b'żewġ bijat li tnej juru xi ħaġa negattiva. Id-dar li mhix mibnija fuq pedament sod u t-taraġġ li mhux komplut. Imbagħad fit-tieni strofa tal-poeżija tiegħu hemm bidla għaliex il-poeta jidher li reġa' beda jikseb it-tama. Għalhekk fil-poeżija hemm bidla minn bniedem id-disprat għal wieħed b'determinazzjoni. Jistqar li m'għandu jaqta' qalbu għax dejjem tista' ssib ix-xorti x'imkien ieħor. Jerġa' jibni daru x'imkien ieħor fejn issib xorti aħjar. Ibiddal il-vintura għax niradi għal kull xiber sura. Taf xejn min kien Michel Anton Vassalli. It-tielet post li żorna kien il-Biblioteka Nazzjonali li tinsab f'Misraħ Repubblika jew kif inhi magħrufa ma' ħafna Maltin Pjazza Reġina. Bdiet tinbena fl-1776 taħt il-Gramastru de Rohan minħabba li l-post fejn kienu jinżammu l-kotba u dokumenti oħra fil-belt ma kienx kbir biżżejjed għall-ammont ta' kotba li kien hemm. Il-binja tlestiet fl-1796 l-aħħar waħda tal-kavallieri f'pajjiżna. Il-fundatur tal-biblioteka kien il-Balliju de Tencin li fl-1766 ħalla kollezzjoni ta' kotba li kienet laħħa id-9600 volum. Biex il-kollezzjonijiet jitpoġġew kollha fil-bini ġdid għaddew is-snin u kien biss fl-1812 fi żmien l-Ingliżi il-biblioteka nfetħet uffiċjalment. Bil-liġi, żewġ kopji ta' kull pubblikazzjoni stampata f'Malta rridu jingħataw lill-Biblioteka Nazzjonali. Issa Ġewen Xiberras, deputat liberal fil-Biblioteka Nazzjonali laqgħetna, tatna tarif fuq l-istorja u l-funzjoni tal-bini li konna fih u mexxietna lejn il-qofol taż-żjara tagħna. Wirja ta' dokumenti, manuskritti, kotba u ġurnali, uħud minnhom ta' valur storiku u oħrajn aktar riċenti. Dawn id-dokumenti jixħtu dawl fuq il-mixja tal-Irsin Malti matul iż-żminijiet u jmorru lura sal-bidu tas-seklu 17. Maslaten barranin bla xejn misti. Fost l-aktar interessanti nistgħu nsemmu il-manuskritti ta' Ġus de Soldanis, fosthom id-dizzjonarju jew kif se jaħluhu id-damma ta' kliem Kartaġiniż imxerret fom tal-Maltin u l-Awċin, il-leksikon u l-ktieb ta' qwil ta' Michel Anton Vassalli, il-ktieb ta' Gian Anton Vassallo li fih deret il-poeżija famuża Tifħira lil Malta, diversi ġurnali ta' nofs is-seklu 19, xogħlijiet ta' Ġużè Muscat Zoppardi, missier il-letteratura Maltija, il-poeżiji ta' Dunkarm il-poeta nazzjonali, it-tarif ta' Nino Cremona u xogħlijiet monumentali ta' Pietro Paul Sajdon u Ġużè Aquilina. Fil-biblioteka tqassamna fi gruppi u kull grupp ingħata ktejjeb b'informazzjoni dwar kull dokument li kellna qudiemna u b'taħriġ varju stimolanti u impenjattiv fuq il-wirja stess. Din iż-żjara fil-Belt Valletta żgur li ma ħnisser ninsaw malajr. Fiha stajna naraw bajnejna u missu bidejna dokumenti u kotba li qrajna u studjajna dwarhom, imma li qatt ma konna daqshekk qrib tagħhom. Id-dokumenti li rajna u apprezzajna huma l-eruq tagħna l-Maltin u tal-lingwa tagħna u jagħtuna identità. Żgur li wara din iż-żjara ħafna minna l-istudenti qegħdin nożlu aktar lil-ilsienna u nagħtu l-ġieħ u r-rispett mistħoq lil dawk il-Maltin kbar li ġew qabilna u li bil-ħidma tagħhom għenu biex il-Malti jikber, jiżviluppa u jieħu l-post li jixraqlu f'soċjetà moderna u progressiva. Tkunu Maltija tassew.